Studju li sar fuq livell Ewropew mill-Partit tal-Ħodor fl-Ewropa juri li l-poplu Malti Wawċi qed iħallas 725 miljun euro fis-sena għal korruzzjoni. Dan l-ammont waħdu huwa aktar minn nefqa tal-Gvern fuq l-edukazzjoni f'Malta, 10 darbiet in-nefqa tal-Gvern fil-Korp tal-Pulizija jew 45 darba in-nefqa tal-Gvern fuq il-housing. L-ispiża tal-korruzzjoni f'Malta hija stmata li tlaħħaq 8.65% tal-GDP ta' pajjiżna. L-istudju kien pubblikat il-ġimgħa u jingħad li għalkemm il-poplu ħafna drabi ma jirrealizzax kemm għall-korruzzjoni ħallas huwa stess, il-fatti juru li l-flus mitlufa mill-korruzzjoni huma flus nieqsa mill-investiment fil-pajjiżi rispettivi. Dan hekk kif il-flus li l-pajjiż jitlef minħabba dawk fil-poter li kieku jistgħu jintużaw f'investimenti akbar fis-servizzi pubbliċi jew setturi importanti oħra bħall-edukazzjoni u s-saħħa. Iżda jekk wieħed janalizza din iċ-ċifra ta' 725 miljun euro mitlufa minħabba l-korruzzjoni f'Malta, insibu li kull persuna kull sena qed titlef minn investiment ta' 1,671 euro. Biex nieħdu eżempju, dan ifisser 796 ħobża għal kull persuna kull sena, xi ħaġa bażika li ironikament matul din is-sena żiedet fil-prezz tagħha fi spiża oħra l-familji Maltin. Studju li huwa konferma oħra ta' dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija aktar kmieni din il-ġimgħa meta ddikjara li għal korruzzjoni qed iħallsu l-familji Maltin u Wawċin. Jekk b'dan il-gvern illi m'għandux liċken idea xi tfisser il-governanza tajba, jekk b'dan il-gvern illi qed jisloħna, jisraqna, itellifna dawn il-miljuni, jekk b'dan il-gvern illi r-reputazzjoni ta' Malta ġarrafa, kapaċi naslu saw, kemm kapaċi naslu iktar bi gvern nadif. B'analiżi tal-aktar informazzjoni u studji riċenti, l-istudju joħroġ biċ-ċar l-ispiża tal-korruzzjoni meta mqabbla mal-investiment pubbliku fl-edukazzjoni, is-saħħa u l-housing soċjali fost oħrajn.